Il-Partit Nazzjonalista fetaħ attakk frontali kontra l-ħaddiema Awċin li jaħdmu mas-servizz pubbliku. Skont l-Oppożizzjoni dawn il-ħaddiema ikunu telqu mix-xogħol sal-10 ta' filgħodu. Din id-dikjarazzjoni bla preċedent ħasdet lil bosta Awċin li ta' kuljum jagħtu l-ħin kollu fuq il-post tax-xogħol u bħal kull impjegati ieħor jirritornaw mal-familji tagħhom wara li jkunu ħadmu is-sigħat mistennija minnhom u ġieli anki aktar minn hekk. Kienet id-deputata Nazzjonalista Grazzjella Tart-Previ li permezz ta' mistoqsija parlamentari talbet lill Prim Ministru Robert Abela jgħid kif se jindirizza lil ħaddiema tal-Gvern Fawdex li jkunu diġà telqu mix-xogħol sal-10 ta' filgħodu. Fit-tweġiba tiegħu il-Prim Ministru qal li hu ironiku għall-aħħar li fl-istess ħin li l-Oppożizzjoni li ġiet kap minn Għawdex issa spiċċat tattakka lil ħaddiema Awċin fis-servizz pubbliku. Fakkar kif dan il-Gvern bil-kontra tal-Oppożizzjoni jemmen bil-fatti fil-ħaddiema tas-servizz pubbliku għalhekk qal li ġie ffirmat ftehim kollettiv bl-aqwa kondizzjonijiet tax-xogħol illi qatt ingħataw lil dawn il-ħaddiema li fi kliemu kemm f'Għawdex kif ukoll f'Malta huma l-pedament tas-suċċess ekonomiku u soċjali f'pajjiżna. Bil-maqlub l-Oppożizzjoni tal-lum qed tagħżel li tattakka lis-servizz pubbliku biex tipprova twaqqaf il-progress ta' Malta u Għawdex. Il-Prim Ministru temm jgħid li Gvern Laburista jagħti garanzja li se jkompli jkun ta' spalla l-ħaddiema taċ-ċivil u l-familji tagħhom. Dan l-attakk mill-Partit Nazzjonalista u t-tieni żelqa tiegħu b'rabta ma' Għawdex. L-ewwel il-Kap Nazzjonalista Alex Borg iddikjara li hemm postijiet f'Għawdex fejn għandhom jibdew it-torrijiet, żvilupp li sal-lum u għal kollox projbit minn kull żona tal-Gżira Awċija u issa jiddikjara li l-ħaddiema Awċin fis-servizz pubbliku ikunu diġà telqu mix-xogħol sal-10 ta' filgħodu. Mhux magħruf jekk il-Kap Nazzjonalista Alex Borg u se jkollu jirtira din id-dikjarazzjoni kif għamel fuq it-torrijiet f'Għawdex wara li jkun segwa reazzjoni negattiva tan-nies fuq il-mezzi soċjali.